Il-Bank Ċentrali ta' Malta ppubblika rapport annwali tiegħu għas-sena 2014. Josserva li l-ekonomija globali kienet reżiljenti matul l-2014 għalkemm l-isfond għadu wieħed inċert. L-ekonomija Maltija komplit tispikka bi prestazzjoni aqwa minn taż-żona ewro. It-tkabbir fil-prodott domestiku gross f'termini reali aċċellera għal 3.5% fl-2014 minn 2.7% sena qabel. Meta kien preżentat ir-rapport kien spjegat li dan it-tkabbir seħħ l-aktar minħabba tkabbir fid-domanda domestika. Kien hemm żieda qawwija fl-investiment, fil-konsum privat u fl-infiq tal-gvern. Skont il-Labour Force Survey, l-impjiegi f'Malta bejn Jannar u Settembru kienu madwar 2.2% aktar mis-sena ta' qabel. Il-qatt naqas b'0.5 punt perċentwal mill-2013. Ir-rata ta' inflazzjoni wkoll battiet u dan seħħ l-aktar minħabba tnaqqis fit-tariffi tal-elettriku. Id-deficit ġenerali tal-gvern is-sena li għaddiet naqas għal 2.2% tal-prodott domestiku gross. Id-dejn tal-gvern huwa stmat li naqas għal 68.4% tal-prodott domestiku gross. Għal din is-sena u ta' warajha, il-Bank Ċentrali jbassar li jibqa' tkabbir ekonomiku bil-prodott gross domestiku f'termini reali jiżdied minħabba d-domanda domestika, partikolarment il-konsum u l-investiment privat. Ir-rapport jinnota l-fatt li l-Banek Maltin qed jipparteċipaw f'inizjattivi biex in-negozji żgħar u medji jitħajru jisselfu. L-ekonomija Maltija għandha tibbenefika mill-pressjoni l-isfel fuq il-valur tal-ewro li għamel l-ekonomija aktar kompetittiva meta mqabbla ma' pajjiżi barra żona ewro. Ingħad ukoll li huwa pożittiv il-fatt li l-proporzjon tal-kapital tal-Banek Maltin meta mqabbel mar-riski baqa' ferm ogħla mill-minimu regolatorju ta' 8%, filwaqt li l-finanzjament baqa' jiddependi minn sorsi stabbli. Ir-rapport jikkonferma wkoll li s-settur bankarju Malti huwa profittabbli bil-banek domestiċi ewlenin jirrapportaw ilih fuq isma wassi li huwa ħafna aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Dawn il-fatturi kollha jwasslu biex Malta klassifikat fl-10 post fid-dinja skont il-Forum Ekonomiku Dinji għall-2014.